Il-Gazzetta The Sunday Times zvelaw emails li jxħtu dawl ġdid fuq l-interess li kumpaniji internazzjonali taż-żejt kellhom fil-kuntatti politiċi tan-negozjant Malti George Farrugia. Din il-gazzetta żvelat email li ntbatet fl-2005 bejn l-uffiċjal ta' Trafigura, Kamil Kay, li kien responsabbli min-negozju taż-żejt fl-Ewropa, u George Farrugia. F'din l-email Kay jistaqsi lil George Farrugia jekk il-laqgħa mal-Ministru marriċ tajjeb. Għalkemm it-tweġiba ta' George Farrugia mhix magħrufa, il-messaġġ jidher li jifforma parti minn sensiela ta' emails u messaġġi oħra li ntbagħtu bejn iż-żewġ naħat u li ġew irkuprati mill-kompjuter ta' Farrugia. Il-ġimgħa l-kabinett ta' parir lill-President biex jagħti proklama lil George Farrugia ħalli bekk jgħid x'jaf fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Farrugia huwa wieħed mill-persuni li allegatament irċieva commissions u flejjes oħra minn fuq kuntratti taż-żejt li għamlet l-Ena Malta. Fost il-persuni implikati f'dan il-każ hemm l-ex-chairman ta' l-Ena Malta appuntat minn Ostingat, Tancred Tabone u l-ex-direttur Frank Sammut. Sammut kien ukoll il-konsulent ta' Tancred Tabone li din il-ġimgħa rreżenja minn President tal-Kamra tal-Kummerċ għal raġunijiet li skontu huma personali. Il-gazzetta qalet ukoll li għandha emails li għaddew bejn George Farrugia, Tancred Tabone u uffiċjal tal-kumpanija Total. F'waħda mill-emails li ġew ippubblikati, George Farrugia jgħid lill-uffiċjal tat-Total li għadu ma rċieva l-ebda pagament u għandu bżonnhom ħafna għax ma jistax jgħaddi mingħajrhom. F'din l-email Farrugia jgħid lill-uffiċjal tat-Total biex jibgħat il-pagamenti malajr kemm jista' jkun għaliex inkella qiegħed fl-inkwiet. F'korrispondenza oħra ma' Tancred Tabone, il-ġurnal The Times qal li n-negozjant George Farrugia jidher li qed jirreferi għal Ostingat li fi żmien li ġara l-każ kienu responsabbli mill-Ena Malta. Fl-2003 George Farrugia afferaħ lil Tancred Tabone għal ħatra tiegħu fl-Ena Malta u qallu biex jikkonferma l-laqgħa li għandha ssir ma' wieħed mill-ogħla uffiċjali tat-Total f'Pariġi. Jgħidlu wkoll li meta jkollu ftit ċans huwa jixtieq jiltaqa' miegħu ħalli jagħtih id-dettalji dwar il-laqgħa illi kellu ma' AG. Ostingat li fil-jiem li għaddew issejjaħ mill-pulizija fl-investigazzjoni li qed tagħmel ammetta li ltaqa' ma' George Farrugia imma rrifjuta li jagħmel xi ħaġa ħażina jew iddiskuta miegħu ix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta. Il-Ministeru ta' Ostingat f'risposta lil ġurnal The Sunday Times qal li l-inizjali AG mhux neċessarjament jirreferu għal Ostingat imma jista' jkun li jirreferu għal xi ħadd ieħor.